Il-Qorti Kriminali tal-Appell naqset drastikament is-sentenza fil-konfront ta' Lawrence Attard f'kompliċità fil-mewt ta' Theresa Agius lura fl-1999 kif ukoll wara li kien akkużat bit-traffikar u possess ta' droga. Dan wara l-instab li kien hemm dewmien sostanzjali sabiex jingħalaq il-każ. Kważi 22 sena ilu, Agius kienet tilfet ħajjitha fl-età ta' 20 sena wara overdose ta' eroina, allegatament mixtrija mill-istess Attard. Agius kienet irrapportata nieqsa bil-katavru tagħha jinstab fil-baħar. 14 sena wara fl-2013 Attard magħruf bħala Wenzu Lawċi kien instab ħati ta' qtil involontarju kif ukoll li kien forna l-eroina lill-vittma. Huwa kien ikkundannat 6 snin priġunerija kif ukoll ordnat iħallas 10,000 euro. Wara kien instab ħati Attard kien appella sentenza fejn argumenta illi l-qorti kienet interpretat il-fatti b'mod żbaljat u ċaħat illi kien beħ droga lil Agius. L-imħallef Edwina Grima osservat li biex waslu f'tal-istadju ta' mhux xejn inqas minn 21 sena b'żewġ każi kostituzzjonali u dewmien brabta ma' dan il-każ. Attard b'mod konsistenti ċaħat li kien provda drogi li Theresa Agius u insista illi ma kienet instabet l-ebda rabta bejn il-kawża tal-mewt tal-vittma u l-overdose minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li l-katavru tagħha nstab fih. Fil-waqt li l-imħallef saħqet li mill-evidenza preżentata m'hemm l-ebda dubju li Agius xtrat id-droga mingħand Attard qabel mewta, diversi xhieda konfermaw illi l-vittma ma kienx taf kif tieħu droga u għaldaqstant is-sustanza kienet injettata minn Joseph Azzopardi magħruf bħala Itzik. Brabta mal-każ, Joseph Azzopardi kien instab ħati tal-omiċidju wara li kien amministra fuq Agius id-doża fatali, sentenza konfermata lura fl-2018 fil-Qorti tal-Appell. Intant, meta l-Qorti ħadet f'kunsiderazzjoni ċ-ċirkustanzi kollha brabta mal-każ, ġie deċiż illi tnaqqas is-sentenza għal sentejn priġunerija u multa ta' 100 euro bil-għan illi mhux biss jiġi rikonoxxut il-ksur fil-konfront ta' drittijiet tal-akkużat iżda anke l-att kriminali tiegħu. Fil-waqt illi l-ammont ta' żmien li għamel taħt arrest preventiv kellhom jitnaqsulu mis-sentenza mogħtija lilu. Għal Lawrence Attard der l-avukat Edward Gatt.